Alex Borch wieħed li bi gvern ġdid nazzjonalista se jistabbilixxi threshold ta' dħul fil-każ tal-pensjonijiet għal 37,000 euro. Fil-verità d-dikjarazzjoni tiegħu tfisser li ħafna pensjonanti se jinqabdu bit-taxxi aktar milli huma llum. Jew jekk mhux iħallsu taxxa ikollhom jibdew iħallsuha. Fil-fatt kif inhi liġi llum it-threshold stabbilit f'livell ogħla minn hekk, dak ta' 37,104 euro. Bekk li kien għall-kap nazzjonalista mhux biss ma jippreżenta xejn ġdid, iżda aktar pensjonanti Maltin u Awċin se jispiċċaw jinqabdu għal fini ta' taxxa. Waqt l-attività politika tal-ħadd fil-qrendi din id-dikjarazzjoni wkoll spiċċat f'diskors ieħor li għal ġimgħa oħra kien iddominat minn fatti skorretti fuq diversi temi. Magħna taf fejn intom? Għaliex Partit Nazzjonalista fil-Gvern jara illi dħul tal-pensjonanti sa 37,000 ma jkunx intaxxat. Dik hija l-kelma tagħna mal-anzjani tagħna. Minn hekk ir-rapportaġġ tal-istess diskors tal-kap minn Net News ġie interpretat li sa jnaqqas it-threshold għal 34,000 euro inqas minn dak li qal. Gvern Laburista baqa' jżid dan it-threshold sena wara oħra, bla li jwiżel il-pensjonanti f'pajjiżna bil-maqlub ta' dak li jrid Alex Borch u bil-proposta tiegħu se jintaxxhom iżjed. Il-Gvern ukoll żied it-threshold fuq dħul mill-pensjoni u fuq dħul ieħor sa 12,000 euro oħra għal persuni singoli u 18,600 euro oħra għal koppji li ma jiġux intaxxati. Minn barra 37,104 euro msemmija fl-avviż legali. Analisti li tkellmu ma' One News spjegawna li b'dak imwijat mill-kap nazzjonalista ifisser li bosta pensjonanti li fl-aħħar snin ma baqgħux iħallsu taxxa grazzi għat-tibdil li sar se jkollhom jerġgħu jibdew iħallsu t-taxxa waqt li bost oħrajn iħallsu iżjed millum.